Il-Maltin li jissapportjaw il-Maltin, mhux din l-idea li xi ħaġa Malti allura xi ħaġa anqas minn ħadd ieħor pjuttost l-oppost. Għandna bżonn iktar self-confidence u self-belief. F'20-30 sena ilu konna żjed aware u napprezzaw xi jfisser għalina, xi tfisser għalina l-fidi, xi jfisser għalina il-martirju ta' Ġesu Kristu. Konna nies li nagħmlu niddu r-randam per eżempju bis-serjetà, allura lesti nagħmlu sagrifiċċju, lesti ma niklux. All right, iż-żmien jevolvi l-ħsieb tal-persuna u tal-individwu. Imma naħseb għandna bżonn immorru lura back to il-boxla. Għax naħseb tlifni għana għal-boxla. Ejju, t-triq l-oħra li jisma, all right, zvija jina naqra jina ġew morru back to the path. You know, ġiviri, nemmen nittama li għanna nerġaw morru l-ura għal-Malti u lawċi zjat nobli. Il-Malti u lawċi li ma kienx jibża minn xej, kien kapaċi affronta il-challenges u kwalunkwe oskurità ta' qoddiemu, ma konniex cowards. Għamilt li għamil ġara li ġara, issa xjot minn issa l-qoddiem. Ma nieħdu deċiżjonijiet iżjed imdawla. Nixtieq l-ewwel qabel kollox nagħtu ringrazzjament l-Alla. Għaliex il-ħajja ta' Clint ma kienx moħħlija. Alla uża biex ikellem poplu, ikellem ġenerazzjoni bil-mod tiegħu. Misa għadis nixtieq nitolbu l-lejla. Grazzi li inti battil dan il-liben tiegħek malej, għat minn tiegħek biex ikun ta' vuċi f'dan il-pajjiż għas-sewwa, għal-ġustizzja, għal dak li huwa sew, qaddis, onorabbli quddiem għajnejk missier. Għalina huwa telfin, għal-ġenna huwa gwadan. Illum nemmen ma' bosta oħrajn mulej li għal-kemm il-ġisem ta' Clint talaq minn dejna, il-legacy tiegħu, il-ħajja tiegħu tkompli għaddejja. Qalbna tistrieħ li konna nafu li dan kellu il-fidi tiegħu fi Kristu. U għalhekk qalbna tistrieħna li nafu li huwa miegħek. Għaliex inti wetna li kull min jemmen fik ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. U aħna nafu li l-salvazzjoni mhux permezz tal-opri tagħna jew kemm aħna tajbin aħna, ma permezz biss tal-grazzja tiegħek meta aħna npoġġu l-fidi tagħna fl-liben tal-Ġesu Kristu. Abba missier nitolbuk ukoll għal darb'oħra għall-familja tiegħu, għall-martu, għall-uliedu, għal dawk viċin tiegħu biex anke f'dan il-mument tkellem lilhom bħalma tkellem lilna u tkellem nazzjon sħiħ. Illum qed nitkellmu fuq Clint, għada nistgħu nitkellmu fuq qed minna u nafu li xi darba dil-ħajja tiqafaw. Però tkompli fl-eternità. Għallimna mulej noddu li jimtana u nagħmluhom ukli għal-ħajja li ma tispiċċa għad. Sama u l-art jaddu ma int il-ġenna klim tiegħek ma jaddi qatt mulej.
Għalhekk kellimna l-lejla bħala poplu Malti. Bħala poplu ta' fidi fi Kristu, nsara Kristjani. Nemmen Abba Missir li inti tiġa qiegħed titkellem. U li taġġa permezz ta' din il-ħajja ta' Clint tiġa kellimt nazzjon u biex tqajjem il-bosta bir-raqda spiritwali li bosta daħlu fiha. Għamel li dal-klim jinfet il-lub ta' daw kollha li jismaw biex għajnejna jinfetħu għal-verità li ma taddi qatt u ma tispiċċa qatt. Lilek mulej kull glorja u tifħir fissem Ġesu Kristu. Amen. Aħna kull nar ta' erba nintaqgħu hawnhekk biex nixxierku, nfaħru l-mulej u nisimgħu l-kelma tal-Alla. Bla dubju, nemmen li ħanetkellem għal kollha kemm intom li sew kontu tafu minn viċin u tafu anke mill-bogħod lil Clint li kien xokk għalina, no? Kemm minnkom kontu xokjati? Naħseb għadna xokjati. Għamilt l-ewwel ġurnata, l-ewwel lejl. Verament turbulat. Għaw xi ħadd kien itturbulat. L-ewwel ġurnata, l-ewwel lejl, turbulat, men. Għażan ma kienx raġel li qed nistennew li ħajmut b'xi marda dal-waqt. Dak kien kif jgħid il-Malti minn barra jarmi s-saħħa. Kien xokk għalina għal kull min jaf il-Clint. ħafna minna kellna mill-privileġġ li nafuh mill-viċin. Huwa xokk. L-inqas persuna li taħseb li ħajħallina. Però dak il-ħin stess qed ngħidilkom bl-akbar serjetà u sinċerità ħassejt li l-mulej qed ikellem nazzjon permezz ta' din il-ħajja. Ħassejt li l-mulej qed jgħid il dan in-nazzjon Malta Għawdex, wake up. Minn hemm. Minn hemm. Fl-Skrittura nsew f'Romani kapitlu 11, Efesin 4, fl-ewwel Korintin 11 u 12, titkellem fuq hemm nies li huma suppost insara Kristjani għal dak kollha ġas ħanidilkom daqsxejn biex inkunu kollha fuq l-istess paġna. Il-kelma insara u Kristjani tfisser l-istess. Insara ġej mill-kelma Nazzaren u ġej il-Kristu, il-Kristjani ġej mill-kelma Kristu. Waħda hija mill-lingwa Arbija, waħda mill-lingwa Latina. Mill-lingwa, skużawni, Grika. Anyway, hemm ħafna nsara li huma reqdin. U hija ħasra. Aħna għandna proverbju bil-Malti jgħid min jorqod ma jaqbadx ħut. U taf sejħilna biex inkunu l-mulejjina u inti lilna biex inkunu sajjieta. Imma mhux tal-ħut li jaħdem li jmur fil-baħar, imma tal-ħut tal-erwieħ. U aħna xogħolna dak kollu li nagħmluh biex nirbħu il-ħut. Jiġifieri biex nresqu n-nies jew b'emili, jew bil-klimi, jew bix-xogħol tiegħi, jew bil-professjoni tiegħi, jew bit-talenti tiegħi, irressaq l-erwieħ lejn Kristu. Għax kliem Ġesu ċar. Jiena poġġejtilkom qudiemkom ħajja u mewt. Għażlu l-ħajja. Jien poġġejtilkom qudiemkom barka u saħta. Għażel il-barka. U xi ħaġa, ovvjament aħna Kristjani u mhux ħaniddejja u nistħi nitkellem il-verità ta' Kristu. L-infern jeżisti vera. And you don't want to find out when you die. You want to find out when you search. Ma trix tiskopri li hemm vera infern qabel ma tmut. Tiskopri qabel ma tfittex. Għax Ġesu dak li jgħidilna, fittex u ssib. Imma min ma jfittix mhux denju li jsib. Għaliex jiena nħobb nuża frażi. Il-verità ma tiġix għal kulħadd. Il-verità tiġi għal min ifittixha. U l-verità tiġi għal min
iħobb il-verità u għal min jobbot il-gideb. Jekk jien għad nimmelles il-gideb, min denju tal-verità? Simple as that. U l-verità mhix teorija, il-verità hija persuna. Jien il-ħajja, jien it-triq u jien il-verità jgħid il-mulej. U ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Halleluja. Illum Clint int. Kemm taqbel li? Int Clint. Għaliex int Clint? Għaliex Clint minn dak li jiena naf fuqu u l-ftit li sirt nafu personali kienu ħobb il-Ġesu. Kienu ħobb il-poplu tal-Alla, l-Knisja. Il-Knisja mhix il-Knisja Kattolika, u il-Knisja Protestanta, u il-Knisja Ortodossa, u il-Knisja Evangelika. Meta Ġesu ġej għal-Knisja u fil-ġenna hemm Knisja poplu wieħed jissejħu ta' Kristu. Iva hemm differenzi bejnietna fuq rigward affarijiet sekondarji, imma aħna kollha ta' Kristu jekk nemmnu li huwa s-Sejt u Salvatur tiegħi. Amen? Halleluja! U Clint, meta nħares lejh u niftakar fih, kien iħobb dak li jħobb Kristu u jobod dak li jobod Kristu, believe it or not. Jiena nħobb ngħidlek, u forsi ġieli smajtu għad il-frażi. Alla jħobb il-kulħadd, imma Alla ma jħobbx kollox. Alla jħobb il-kulħadd, imma Alla ma jħobbx kollox. Naf sew fuq xiex Clint kien jenfasizza. I know what he stood for, more or less. I know what he stood for. ħanajt il-frażi u ħatifmuni mal-ewwel. Il-ġenna ma nidħolx jew inta x'Alla jħobbok, jew għax Alla jħobbni. Il-ġenna nidħol jekk jien inħobb il-Alla. X'jiġifieri? Għaliex Alla jixtieq li kulħadd jidħol il-ġenna, Alla jixtieq li kulħadd tisalva, kulħadd jesperjenza l-imħabba tiegħu. Imma mhux ħajsforza fuqek ta' tittażel anti. Għax l-imħabba hija libera. L-imħabba mhix sforzata anke ma tkun imħabba xejn. Sewwa? U l-ġenna għandha l-parametri, għandha l-borders, ma jidħlux li ma jistax jidħol. Ma tistax tidħol illegalment ġol ġenna, tidħol legalment. Il-ġenna ma tistax tidħol għax taħseb li inti tajjeb jew taħseb li għandek dritt, fil-veru sens tal-kelma ħadd minnha m'għandu dritt, għax aħna kollha midinbin u l-Iskrittura tgħidlek Rumani kapitlu 3 vers 10 vers 23 tgħidlek il-koll kemm aħna dnibna u waqajna mill-glorja tal-Alla. Imma għalhekk ġi Ġesu. Ġesu ġi Alla etern li sar bniedem u għamar fostna biex jisalvak, biex jagħtik il-ħajja ta' dejjem. Però ma jistax jisforzak. Trid tagħmel għażla. Trid tażel. Jiena u inti nażlu. Skrittura tgħidilna bl-aktar mod ċar li jiena u inti rridu nażlu. Waħda jiena llum il-ġurnata għandi 54 sena. Nirringrazzja l-Alla li ta' 23 sena vera tlajt nirringrazzja l-Alla ta' din il-kultura Maltija u bħal ħafna minnkom jekk mhux kollha kemm minnkom tlajtu f'ċertu twemmin. Però tista' tkun taf fuq Alla mingħajr ma taf lil Alla. Tista' tkun taf fuq Kristu mingħajr ma ssir taf fil-Kristu. Ħafna Malta jafu lili, ma jfissirx li jafuni, għax jarawni fuq television kuljum. Sewwa, ħafna Maltin jafu l-Ġesu jew għax raw statwa, jew għax raw film, jew għax samaw storja. U tajjeb li tisma' għax il-fidi hija bbażata fuq dak li tisma'. Ma sax kollok il-fidi f'xi ħaġa li ma smajtx. L-ewwel tisma', l-ewwel jiġi smigħ permezz tal-kelma tal-Alla, u mbagħad inti temnu jew ma temnux. Però ta' 23 sena tal-ewwel Ġunju tal-1995 hija meta jien verament bħalma jgħid Ġesu Kristu twieled mill-ġdid. Għaraft il-Ġesu. Kont naf bih qabel, imma jiena kont fuq it-tron mhux Ġesu.
Kont inkanta d-diska, I did it my way. Vera. U jekk inti għadek id-diska, I did it my way. Your way is the highway. And the highway is the highway of destruction. Għanida bil-Malti għalli f'muni kolħat. Jekk għadek kanta d-diska, I did it my way, ġifiri namel l-ridin. U namel kif irridin u ġidillijin. Taf xej Ġesu, f'Mattew kapitlu 7, il-triq ta' telfinija wisa. U ħafna jgħaddu minna, ma triq ta' salvazzjoni għadejqa, u ftitu ma dawk li jisibuha. Illum permess ta' Clint, għalla tikellem il-poplu Malti Wawċi. Għalix il-fidi miex biex xaħġa li jina naqdi kulħadd nar taħat fil-ħodu. Il-fidi hija fl-emil tiegħi, fl-istqarrijiet tal-fidi tiegħi, fil-prattika tiegħi. Ħammis kallu, importanti li bes kallu, nirfes kallu lejla, namla naqta pediatrician, mux pediatrician jgħidulu. O, podolux, dejjem ħalla tomdok id-nej. Podologist. Pediatrician ta' tfalux. Sabba, tista' tkun id-nej, pediatrician u pedologist id-nej. Bħalissa qegħdin fi staġun fejn is-sema miftuħa mimlija grazzi. Ruxmata wedit. U tafu sew x'qed titkellem. U mhux qed iddejjaq nitkellem. U nafu li Clint kien jitkellem fuq dawn l-affarijiet. U speċjalment għal poplu Kristjan, xogħolna taf x'inhu? Nimitaw lil Kristu. U ħanejdilkom Malti Wawċi. Naf li mhix faċli. Jiena lill-Knisja River of Love għedtilhom diġà tarbux il-vot tagħkom, għamlu d-dover tagħkom ivvutaw. Però ħanejdilkom issa bħala bniedem talla. Kieku Kristu kellu jivvota. Jikkonsidra sew fej ħajt fal-vot. Mela Kristu jrid jidħol fl-affari ta' ħajti. Ma nistax il-Kristu nżommu bis-silħat ta' fil-ħodu munneħ li samet l-qalem. Il-Kristu ndaħlu fl-elementi fl-erja skola ta' ħajti. Li nistajdilkom żgur hija di. Bħala bniedem nisrani, irrid ngħid mulej, mexxini inti. Bil-erf tiegħek, bil-biża' tiegħek, għaliex bħal met qabel u nerġa' ngħid illum. Illum il-ġurnata anki kun hemm post li tkun ħażina u jiena nagħmilha like, Alla marka. Jien kontabli. Jekk ikun hemm xi ħadd qed jifrex il-gideb u l-odju u jiena nagħmilha like, daqs li kieku għamiltu jien dak l-odju, jien kontabli. Aħseb wara bil-vot. Nħobb ngħidu kulħadd jafa dil-istorja, jekk ġew jaw mar jisraq il-bank, imma jana wassaltu biex jisraq il-bank, meta jinqabad mhux hu biss ħajjiġi arrestat sewwa. Jiġi arrestat jiena x'in wassaltu biex jisirqu. Kompliċi. Għodu attenti ma xiex tkunu kompliċi jekk għandna verament imħabba ġenwina u biża lejn Alla. Halleluja. Minu Clint? Clint, għanilkom xi kultant jiena, ovvjament nisma' Kristjani. U jgħidu per eżempju, bħalma jgħidu ċertu politikanti, sew politikanti li huma pro valuri Kristjani ġewwa l-Italja, sew politikanti li huma pro valuri Kristjani ġewwa l-Amerika, sew pro valuri hemm wieħed palissa joġobni ħafna ġewwa El Salvador, kif qaleb pajjiż ħieħ bi prinċipji Kristjani. Għalli nistajdilkom jina għadannu. Mill-lat ta' Kristjan, ftakar li l-politikanti mhumiex pastors, huma politikanti. Imma l-prinċipji ma jinbidlux. La jinbidlu bil-flus, la bil-vot u laqas il-poter. Jina mhux qed nipretendi, ma nipretendix bniedem li jitkellem fil-politika jitkellem bħala pastor, għalkemm pastor ma jfissirx huwa xi wieħed baħnan u gugu ta'. Pastor
Jekk tridu taraw pastor tajjeb fil-Bibja, apparti li taraw il-Kristu, morru waraw David. Dak kien pastor. David kien pastor li qatel il-Gulija. U għatallu rasu. Raj. Ġifieri, meta bniedem ikun verament pastor, number wieħed kollok is-sejħa manwej. Ma meta nħares lejn Clint, hemm ħafna affarijiet li bħala nazzjon u bħala knisja irrelevanti jekk intix kattoliku, protestant, ortodoss, evangeliku. Irrelevanti li dan ir-raġel għamel differenza. U tkellem ċar. Ma tkellimx bħala pastor, ovvjament. Tkellem il-kellim tiegħu kien daqsxejn differenti minn kif jitkellem pastor. Imma il-prinċipji tiegħu kienu bħal ta' Kristu. Nirringrazzja l-Alla li stqarr il-Kristu l-Sid il-Salvatur tiegħu pubblikament. Għaliex? Għax Ġesu jgħidilna, jekk intom ma tistħux tistqarru lili pubblikament, laqas jiena ma nistħi nisqar lilkom quddiem missieri. Halleluja. Amen. Għalhekk illum qalbi mistrieħa, is ovvjament il-ġudizzju fil-mulej, imma qalbi mistrieħa li Clint kellha l-fidi tiegħu fi Kristu Ġesu. L-unika wieħed li seta' jsalva l ruħu. L-unika wieħed li miet għalih. L-unika wieħed li xerred demmu għalih u għalija u għalik. L-unika wieħed li l-xoxta u l-unika wieħed li raġa ġejb misbewwit. Halleluja! U d-darba mhux ġej bejbi f'maxtura, d-darba ġejn biex jiknes. Halleluja! Amen. Illum Clint, ħanergħu maħwa moħkom għaw. Illum jien għandi 54, nirringrazzja l-Alla ta' kull ġurnata u nirringrazzja l-Alla li fi Kristu Ġesu permezz tal-grazzja tiegħu u l-ħnina tiegħu u d-dem qaddis tiegħu u s-salib tiegħu jien lest. Però l-baqali f'isem Ġesu Kristu. Però għasi kieku li tlaq jien lest. Lest bil-grazzja tiegħu. Però illum taf dal-aħħar speċjalment u ġieli tkellimta mal-mara tiegħi. Fejt imur żmien. Mamma mija żmien kif jaħrab qiegħed jaħrab. Sal-biraklula kodet inbiddel id-diapers u n-neppis li tfal. Illum ġurnata wara iktar twal minni tnejn huma men ġara. Iż-żmien qed jaħrab. U dik li tgħidilna l-Iskrittura, il-ħajja hija qasira. Fi Ktieb ta' Ġakbu kapitlu 4 tgħidlek il-ħajja hija bħal fwar. That's it. Fi Ktieb ta' Salmi 90 tgħidlek li għal Alla jum 1000 sena hija bħal jum. Jum wieħed. U jum wieħed bħal 1000 sena. Allura meta naħseb fi Clint li ħallina ta' kemm? 42? 42, u kellu. Persuna meta tħares leħ, żgur ma kontx tippretendi li ħajħallina daqshekk malaj. Skont wieħed mill-aħħar videos li għamel qalet nipprepara għal sena d-dieħla. Inta tipprepara s-sena d-dieħla wkoll? Min tix tipprepara għal 5 snin oħra wkoll alla jisakun. Nirringrazzja l-Alla li Clint kellu l-Kristu Ġesu f'ħajtu. He had some rough edges. Imma aħna ma nsalvawx bil-raff jew smooth edges. Nsalvaw biss bil-grazzja ta' Kristu Ġesu. Halleluja. Imma kien raġel ta' mħabba. Jħobb il-pajjiżu, jħobb il-familja, jħobb il-Knisja ta' Kristu. Intom il-Knisja ta' Kristu. Hija raġel, kien raġel li bħal mandu jkun kull min jibiw, kull min imur ibus is-salib. Bħal dawk li jmorru jbusu is-salib, u forsi inti ma tmurx is-salib tmur jbusu fil-pubbliku jew fuq televizjoni, busu forsi privatament.
Ġifieri, jekk jiena u inti bħal Clint nkunu Kristjani tas-sew, aħna rridu nkunu verament nista' s-salib. Is-salib għandu żewġ bnadi, għandu wara u quddiem, però għandu żewġ sinjali wkoll. Min parti minna tista' taraħ xabla u min parti minna tista' taraħ plus. Kull meta nħares lejn is-salib nara plus. Is-salib iżidlek. Però s-salib joqtlu. Is-salib joqtolna lilna. Għalhekk Ġesu jgħidlek, jekk inti timxi warajja, tittiġħad lilek innifsek, terfa' salibek u timxi warajja. Però kull min jażel il-Kristu, tinnutaw il-ħajja tagħhom tinbidel. Il-barka talla tiġi fuqek. Il-grazzja talla tiġi fuqek. Il-qawwa talla tiġi fuqek. Il-paċi talla tiġi tammar fik. Hemm ħafna li takwista apparti li takwista l-ġenna u l-ħajja ta' dejjem. Li mingħajr Kristu ma tistax takwista. Skont l-Atti tal-Apostli 4 vers 12, l-Iskrittura tgħidilna li hemm isem wieħed li ġimgħoti lill-bnedmin taħt is-sema li permezz tiegħu aħna nistgħu nkunu salvi. Ħankellimkom ċaru tont Maltin u għawċin bimħabba. Marblu sew xed ngħidilkom. Ma salvax għax tkun tal-Knisja. Għaw ħafna nies imorru Knisja u reqdin. U din ngħidilkom xi ħaġa, anke d-demonju jmorru Knisja. U d-demonju mhux fil-Knisja biżgħet jaħdem, anke fuq il-pulpiti. Qabel ma sar id-demonju Luċifru kien l-iktar wieħed qrib tal-Alla. Qabel ma sar dak li tradih, Ġuda kien l-iktar wieħed qrib ta' Kristu. Għax inti l-iktar wieħed li tafda bil-finanzi huwa l-iktar wieħed qrib tiegħek. Ħankellminkom Malti pur. Timlix għajnejk għax jien immur il-Knisja. Number 1, int il-Knisja. Number 2, il-Knisja tixxierek, nemmen fil-Knisja ta' Kristu, imma m'għandekx garanzija għax xi ħadd imur il-Knisja jiġifieri Alla. Tajjeb, u għandek tmur għax hija l-familja Alla, il-familja tiegħek fi Kristu. Sewwa. Imma jekk inti vera temmen fi Kristu u jiena u inti naħma iridu nħallu ħajjitna tiġi mibdula bi Kristu Ġesu. Fit-twemmin tiegħi. Kemm jitradixxu lil Ġesu Kristu f'dan iż-żminijiet f'pajjiżna. Kemm ħajvvotaw għall-abort, għall-eutanazja mingħajr ma jafu. Ara jgħidlek xalla rajt il-like li inti għavist. U ma nsemmix ħmiċ ieħor, so that I don't bore you. But if you're alive, you know well. Halleluja. Bħal leħħa ta' berqa. Talaq. Skont l-istorja li wasit li f'widnejja tistgħu tikkorreġuni, kien ma t-tifel, ħadu l-band li vera kienet l-istorja, u f'daqqa waħda ċub, gon, dan. Dikki l-istorja, għaw ċaħdi korreġini, dikki, sawa. Għalek Ġesu jgħidilna ġagbu, biskittu jgħidilna, tiftaħrux fuq għada, għax għada għadu ħadd maraħ, jekk ħadd għamel xi ħaġa, għid jekk Alla jrid u blajnuna Alla ħanamlu hekk u hekk. Hawn nies f'Malta waw biex madwar id-dinja ta' Alla ċaħduh għax iwaħlu f'Alla li Alla weġġani, Alla warradni, Alla ħad l-ħija, ħad l-ommi, ħad l-missieri. Ħanedilkom bl-aktar bċarru tont. Alla ma ħadlek xejn minn dawn. Alla jagħti mhux iħodlok. Alla plus mhux minus. Il-mewt jiġi fuq kulħadd, dak għax daħal id-dnub. U d-dnub ma daħlu ġalla, daħlu il-bniedem. Il-mart ma jibatulekx Alla. Le, Alla ma jibatlekx mart aziz. Kieku Alla miġnun imtektek. Immaġna Alla l-missieri jibat il-mart u Ġesu jmur u jiduru jfejqu.
qed jaħdem kontra missieru kieku. Qed ngħid l-kliem għax illum qed jisimgħuni ħafna Maltin li darbori forsi drabi oħra ma jisimgħunix imma mħabba permezz ta' Clint Alla tal-grazzja lil dal-pajjiż illum jisimgħuni. Alla ma jibatx mart le. Sib li post wieħed fejn Alla bat il-marċ il-ħadd. Mod speċjali meta ġie Kristu Ġesu. Nfakkarkom eżis Maltin u għawġin li Ġesu huwa r-rappreżentanza eżatta tal-Alla l-Missier. Jien ġejt norikom dak li rajt il-Missier jagħmel. Jien ġejt norikom ngħidilkom u xandorbok dak li nasmajt il-Missier jgħid. Halleluja. Imma ħafna Maltin ma jafux il-Alla. Jafu balla, kull rispett, jafu bl-istatwi u bil-festi. U m'għandi xejn kontra l-festi sakemm nagħtu glorja lill-Alla. Toġobni l-kultura Maltija ma nħallewx isir għal-idolu. U l-lum aħna kif aħna, għalix ħafna huma l-bot mill-mulej. Huma ħafna l-bot mill-mulej. Halleluja. Clint kienu ħobb is-sewwa, iħobb il-ġustizzja, jobot il-ħażen. Hawnhekk fejn nara lil Kristu fi Clint. Għalix? Għax Kristu jobot il-ħażen. Kristu jobot il-ħmieġ. Kristu jobot il-perverżjoni. Kristu jobot l-inġustizzja. Kristu mhux il-bambin eżis Maltin u għawċim kur rispettu mħabba if u bennuħ. Dak jismu il-re tar-rejiet, il-mulej tal-glorja. Għax il-bambin niżel il-bambin tila biex un bat meta nidaw nejdu Alla. Għal-kem jekk inti Kristjan, laqqas dak ma suppost tagħmel. ħanedikom kunċett, naħseb jien. Bil-bambin tagħmel li trid. B're tal-glorja ma tagħmilx li trid. U ħafna għadhom ibennuh. Imma meta jmutu, mhux ħajntaqgħu mal-bambin ta'? Ħajntaqgħu ma' Alla, għajnejh mimlija nar, sajħ tal-brons u ħajaqgħu qudiemu sobtu. U jew jgħidilhom nilqak fi ħdani jaqaddej fidil tiegħi. Jon kella mur qudiemi int li tagħmel il-ħażen għax inlilek ma nafekx. Dak ikun biżata, dak ikun jum ta' twerwir. Dak il-jum ikun il-jum li inti tisħat l-ommok li welditek. Għalhekk Ġesu jgħidilna jkun aħjar għalikom li kun qatt ma twilet. Milli bniedem jintilef u jmur fl-abbissi tal-eternità għall-eternità, mhux għal-ġimgħa sena għal 10 snin, għall-eternità. U tgħidlu daw kollha ħmeriet, daw kollha avvintati biex nisimgħuni ħanilkom xi ħaġa. Ħanejdukom xi ħaġa li forsi ħafna minnkom qatt ma smajtu. F'din il-Knisja rajna turrum nies joħorġu minn ġo fihom demonji. Letteralment, mhux teoretikament. Letteralment. L-eżorċizmu jeżisti vera. Nies jinħelsu minn xjaten jien rajt vera. Bil-grazzja tal-ewwel qawwa tal-Ispiritu Santu biss. U glorja lil Ġesu Kristu biss. Aħna rajna bosta jinħelsu minn xjaten. Li kieku ma teżistix il-Bibja wkoll nemmen li jeżisti l-infern. Li kieku ma teżistix il-Bibja wkoll nemmen li hemm ħajja oħra. Daw l-affarijiet biss jikkonfermaw li dak li huwa miktub huwa tassew il-verità. Illum kieku Clint jagħtaw u ġieli kienaw u ħadem ma bosta minna dak il-film rajtu salbu kien jismu dakux. X'taħseb li kieku Clint illum jista' jitkellem mis-sema? X'taħseb li jgħidilkom? Kien jgħidilkom titilfux in-nazzjon tagħkom. Clint iġġieled tan-nazzjon. Maltin, jekk inti tħobb il-Clint, forsi għalissa tħobb iktar il-Clint milli tħobb il-Kristu.
Ma nassigurak li Kristu kienu jħobb ħafna l-Klint u Klint kienu jħobb il-Kristu. Kieku jiena kif ħankompli din il-legacy ta' Klint biex ma tiqafxaw? Kif ħankompliha? U kieku Klint x'ħajjgħidlek? Kieku taf x'ħajjgħidlek? Ħabib. Aziz ħabib Malti. Awċi. Intom li tafuni nitqabad, nitbaqbaq fuq il-Facebook kontra l-inġustizzja, l-korruzzjoni, kontra l-perverzjoni. Umu Maltin. U iktar umu l-Knisja. Għax il-Knisja hija r-risposta. Ġesu qal jien għamiltkom dawl fid-dlam. Bibja Ġesu jgħidilna f'Matteo 5. Vera li huwa dawl tad-dinja, imma Ġesu qalilna ankittom intom dawl tad-dinja. Aħna il-melħ tal-art, dak huwa kliem Kristu. U dak li kieku Klint qed jgħid lilu lilek. Aziz hija Malti. Aziz hija oħti Malti. U forsi tgħid li jiena m'iniex Malti. Aziz ħabib li inti tgħix Malta. Aħna għandna bosta ħbieb, inkluż anke parti minn din il-moviment. Li mhumiex Maltin, imma nemmen li huma ovvjament bosta li huma parti minn li anke jeġgħu Malta, aw ħafna li jiexu Malta li huma Kristjani u għandhom il-fidi fi Kristu. Jekk dan int, Alla ma ġebbekx hawnhekk għal xejn, Alla ġebbek hawnhekk għandek missjoni. Jekk inti m'intix twilit Malta, imma inti mwilet mill-ġdid, parti mis-saltna ta' Kristu Ġesu, u Alla bagħtek għal xi raġuni oħra Malta, nista' nassigurak li int għandek missjoni ġo pajjiżna biex tkompli tferrex il-Vanġelu tas-saltna biex bosta jsalvaw. Alleluja. Klint jħobb is-sewwa, jobot il-ħażen. Isimgħuni sewwa x'ħanidilkom aħwa. Intom daw kollha li qed tisimgħu dal-messaġġ, jekk intix fil-politika, jekk intix isimgħuni kollha kemm aħna fil-politika. Il-politika taffettwa l-kollha kemm aħna. M'hemm bżonn tkun fil-Parlament biex taffettwa l-politika. Infatti jiena u inti huwa l-iktar b'mod dirett f'daw l-aħħar daw il-jiem li ġejjin ħanaffettwaw il-politika ta' pajjiżna. Skont bil-vot tiegħu tiegħek. Però ħanidilkom xi ħaġa Malti nawawċin. Number 1. Please kunu aware. U din jgħidilkom bl-akbar serjetà daqs li kieku Kristu stess qed jitkellem. Number 1 daw kliem Kristu. Tieni Korinti kapitlu 10 vers 4-5 u kapitlu ta' 6 ta' Efesin litta ta' Pawlu l-Efesin kapitlu 6 fejn il-Bibja tgħidilna bl-aktar moċar aħna id-din f'battalja spirituali. Battalja serja u battalja spirituali serja. Jiġifieri hemm demonji, hemm prinċipati, hemm setat diaboliċi li jridu jaħtfu lil pajjiżna. U bix-xema m'intix ħadd tagħmel din il-battalja. Bis-xabla tittamela. Mhux ix-xabla tal-ħadita, bix-xabla tal-kelma qaddisa tal-Alla u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Halleluja. Kunu aware li jiena u inti di f'battalja. Huk, mhuwiex l-għadu, hekk iridek tagħmel l-għadu. L-għadu hekk irid iddawrek kontra huk, kontra oħtok. L-aħjar strateġija li x-xitan għaġġab hija li jifret il-ġisem ta' Kristu. Dik l-aħjar strateġija. Divide and conquer. Kemm huwa għajżu l-għadu? Ġieli ngħidu li l-għadu, il-grupp tal-għadu maqodin. U l-grupp tal-la mifrudin. Il-poplu tal-għadu maqodin. Il-poplu tal-la mifrudin. Klint kellu femmit differenti f'ċertu affarijiet minnek u minni. Pero ma ħallihomx jifirduh minn ħutu Kristjani. Malta. Alla nemmen għażel il-Malta bħala blata u din hija kelma profetika. Din hija kelma profetika li l-mulej tani xi 23 sanilu. U l-mulej ta' kelma profetika oħra riċenti da' xarru nafsilu meta Alla bat profeta
ta' fama internazzjonali ġo din il-Knisja u li Alla qallu irridek tmur Malta River of Love u irridek tmur għand Gordon. Hekk qallu Alla. U ta' kalma profetika fuq pajjiżna. Poplu tal-laqum. Poplu tal-laqum. Għaliex l-għadu jrid jaħtaflek l-artek, ġensek u l-wirt tijak. Xitan, meta Adam u Eva dimbu, ħadfilhom il-wirt tagħhom. L-identità u l-eredità, il-pożizzjoni u l-privileġġi. Meta il-re Ahab ħalla l-reġina mxajtna jisima Jezebel. Taf xridu minn kollox li kellhom? Ridu l-wirt ta' xaħat li kien bniedem talla. Ridu l-wirt tiegħu. Sallum il-ġurnata. Id-dinja trid wirt ta' art li Alla ta' il-poplu tiegħu. Minx ħajadħol f'ċertu messaġġi, però din hija art twelidek. Ħuħsib il-wir tiegħek, ħuħsib il-ġensek, ħuħsib il-patrimonju tiegħek, ħuħsib l-identità tiegħek. Aħna poplu li għandna privileġġjati li anke l-innu tagħna hija talba lil Alla. Li bosta. U jafu bosta, u tkellimt ma' xaħat, ma tkellimt riċenti jiena ma' xaħat li jista' jagħmel differenza. Ma nafx kemm hu les biex jagħmel id-differenza. Li fidejh għandu l-poter bħalissa. Li jgħidlu f'pajjiżna il-innu Malti qed jinqata'. Dik hija strateġija tad-demonju, da. Kunu aware li għaw battalja spirituali. Ħanilkom aħwa. Daw kolla li jintom tixtiqu tibdlu l-pajjiżna. Mhix biex xewqa biss ħajnbidel. U laqas bil-post fuq Facebook biss. Kollox tajjeb, kollox jgħin. Imma hemm bżonn it-talb u hemm is-sawm. Hemm vers li hemm diska minn ftit ieħor inkantawha flimkien bit-Taljan sabiħ ma kollha tifhmuha. Jgħid hekk ara, jekk il-poplu tiegħi li fuq u jissejjaħ ismi. Taf li aħna l-unika poplu li nsejħu bisem Alla? Krist, Jan. Li fuq jissabieħ jissejjaħ ismi. Jekk il-poplu tiegħi jumilja ruħu. Diġà għandna problema kbir. L-umiltà hija problema kbir. Għax il-problema hija kulħadd għandu raġun. Meta kulħadd għandu raġun, ħadd ma ħajmejja rasu. Mela imma jekk il-poplu tiegħi li fuq jissejjaħ ismi, jumilja ruħu, umiltà. Ifittex wiċċi, mhux idejja, wiċċi. Jitlobni, idur mill-ħażen tiegħu. Jgħid il-mulaj, jiena nisimgħu mis-sema. Naħfirlu dnubietu u nfejjaqlu lill-artu. Issa aħna nemlu li Ġesu jfejjaq anke l-ġisem. Mista tgħidlek mhux biss lilek fil-ġisem infejjaqlek l-artek. Malta għandha bżonn il-fejqan. Malta għandha bżonn il-fejqan. Infejjaqlek l-artek. Jekk inti li tissejjaħ poplu tiegħi bismi, tumilja ruħek, titlob fit-taxwiċċi, iddur mit-triqati ħażina tiegħek u titlobni jiena nisimek mis-sema jgħid il-mulej, jiena naħfillek nobietek u nfejjaqlek artek. Taħseb li Malta għandha bżonn fejqan? Titċajta. U Alla li jista' kollox ma jikdibx. Għax ħadd minni u minnek ħammorru b'subajna nippuntaw ngħidu la ingdibt ma żammejtx il-kelma tiegħek. Ingdibt mulej. Għalhekk
Jekk aħna nagħmlu l-parti tagħna li hija żgħira, Alla għamel parti tiegħu li hija kbira. Halleluja. Illum kieku għaw Clint xejdlek arma li lek nifsek. Clint kien gwarrier. Kien ħobb jitrenja għal-ġlid. Tajja. Imma l-battalja mhux fil-ġisem biss. Il-battalja tkun fil-spiritu wkoll, bit-talb. Tumilja ruħek. U xi ħaġa importanti. Apparti li niftakru li hemm battalja spirituali moħħkom hawn. Please! Fisem il-mulej jisimgħu x'qed jgħid il-kelma talla. Id-demonju huwa strateġiku. Id-demonju huwa strateġiku. Poplu talla kunu strateġiċi. Il-Bibja tgħidlek li x-xitan kien l-iktar bniedem, kien l-iktar kreatura wise, astuta. Taf li tgħidlek l-iskrittura li x-xitan huwa l-iktar kreatura astuta? Però b'eċċezzjoni waħda. Għal dawk li ma fi Kristu mhuwiex iktar astutu wise minnek li inti fi Kristu. Għax aħna għandna moħħ Kristu. We have the mind of Christ. Imma titfittex il-ħsieb ta' Kristu. Titlob il-Alla mulej x'inhi l-istrateġija. X'inhi l-istrateġija biex jien ħajti tinbidel, biex pajjiżi jinbidel, biex il-legacy ta' dan ir-raġel ta' Clint ma tispiċċaw. U mhix ħad tispiċċaw. Halleluja, mhix ħad tispiċċaw. Għax illum niddikjara profetikament li l-ħajja ta' Clint Calleja hija żerrija. Biex minna toħroġ ħafna ħsat biex bosta jkunu li jqumu jkunu vuċi għal 700 darba oħra bħal Clint. Fissem Ġesu Kristu. Halleluja. Clint huwa żerrija. Amen. Halleluja. Ftakar mela, il-ħajja hija qasira. Ftakar li l-investiment, l-ikbar investiment tiegħek huwa etern. U fl-aħħar, qabel ma nagħlaq ngħid l-kliem. Jekk jiena u inti verament ta' Kristu, isimgħuni sew x'ħan ngħidilkom. Apparti li aħna kollha involuti biex ninfluwenzaw dan il-pajjiż għal ġid ta' dan il-pajjiż, it-talba tal-missierna li bosta jgħiduha tajjeb, ma ħafna jgħiduha bħal pappagal minn revelazzjoni. U tajjeb li ngħiduha ma ngħiduha bir-revelazzjoni. Tiġi saltnatek, jiġri saltna, s-sultan jiġi u jirrenja hawnhekk. Ikun dak li trid int, mhux li rrid jien, dak li trid int. Kif is-seba' hekk ukoll fuq din l-art dik talaba Kristu ta'. U Ġesu jgħidilna jekk tnejn jew iktar jaqblu fuq xi ħaġa li jtolbu fuq din l-art issirhom minn għandha minn Alla l-Missier li hu fis-smawi. Però nispiċċa b'din il-frażi għal dawk li intom ta' Kristu. Moħħkom hawn. Hawn ħafna politikanti jew nkella Kristjani jew nkella nies li huma influenti fil-kultura jew fin-nazzjon li jistħu jiġdu pubblikament il-fidi tagħhom fi Kristu. Number one, nfakkarkom li Clint ma milxek. Clint tkellem fuq Kristu pubblikament. U għalhekk illum għandi l-paċi f'qalbi u ħafna Kristjani bħali għandhom il-paċi f'qalbhom għaliex Ġesu jgħidlek jekk inti ma tistħix tistqarni pubblikament, ma nistax nistqarrikom fuq quddiem missieri u quddiem l-anġli tiegħu. Imma ħaġa oħra, Clint was not politically correct. He was biblically correct. As a Christian, intom li kollha tissejħu ta' Kristu, iqaf ipprova kun politikament korrett. Jiena u inti d-dover tagħna huwa li nkunu biblikament correct. Political correctness have ruined whole nations. Because only when you know the truth will set you free. It is time for us to call black is black, white is white. I love you, I respect you, but the truth does not change for you. Nħobbok u nirrispettak, imma l-verità ma tinbidilx għalik.
عندك كل dritt tixti ħada. Minn mendu kont żgħir jiena kelli frażi, jiena nħobb ħafna il-sayings, għandi ħafna sayings mijiet. Nemmen li huma ispirati minn Alla. Nħobb ngħid hekk ara, truth can be blamed, but can never be shamed. Fil-ħajja jew bħaġa oħra jajruk. Imma lil dan ir-raġel u bosta l-istess bħalkom ma jistax jajruni għax nikdeb. Jajruni għax najjat, jajruni għax jina radikali f'ċertu affarijiet, però kulħadd radikali f'xi ħaġa. Jekk ħankun radikali, ħankun radikali għas-sewwa u dak li huwa veritir. Mela għal-ħmieċ u dak li huwa korrott. Amen. Halleluja. Illum li ku Clint qed jitkellem mis-sema, naħseb kollha kemm aħna nixtiequ naraw il-Clint sewwa. U skont l-istqarrija tal-fidi tiegħu, għax l-Iskrittura tgħidlek f'Romani kapitlu 10, jekk inti temmen b'qalbek li Ġesu Kristu huwa l-mulej u b'fomok tisqar le bil-kontra. Jekk inti temmen b'qalbek li Ġesu Kristu għamel inwiet u għalla l-misel għamel l-inwiet u b'fomok tisqar li Ġesu Kristu huwa l-mulej, inti is-salva. Kull min jemmen f'Ġesu Kristu, kull min jemmen fil-mulej is-salva. Dik hija weda. Għaliex permezz tal-Iskrittura tgħidlek Efesin 2:8, tgħidlek intom permezz tal-grazzja intom salvi, mhux permezz tal-opri tagħkom. Ħadd minna mutajjeb, aħna midinbin. Il-bniedem ma jistax jisalva. Għalhekk kellu jiġi bżonn Ġesu, kellna bżonn Ġesu Kristu għax hu biss blood nob. U biss nil-miet għalina. L-ebda lider ta' reliġjoni oħra ma meta l-poplu tiegħu. U biss li xared demmu għalina. U biss li rxoxta. U biss li d-dinja kollha taf. Bissawa u id-newa li jura ġeġej. Halleluja. Dik hija l-verità. U llum li kieku Clint jista' jitkellem, imma jgħidilna ħallu l-mejtin mal-mejtin u l-maħaj majtin. Ġifi ma jistax ikkontattjaw il-mejtin, qed nilkom bl-aktar mod ċar assolut. Imma naf xejn hija xi darba nerġgħu nintaqgħu. Oħti xi darba nerġgħu nintaqgħu. U nixtieq ngħidlek, taħlix il-ħin. Taħlix il-ħin. Il-ħajja qasira. Tgħaddi malajr. Malajr. Taħlix ħinek. Taħlix ħinek ħasra. Xi darba xi ħadd ikun jagħmel il-funeral tiegħu. That's a humbling experience. Intom tħossuha din. Taf lina kemm naħsebha. Naħseb kemm għandi żmien jekk għandi 54 naħseb mill-inqas minn mindu sirt konxju għajna ml-mod ta' 4 snin. In 50 sena kull jum naħseb fuq il-mewt. Li xi darba ħamut. Alla silifni 54. Fisem sikstu jkolli iktar. Minix daqsek maġġel. Imma laqas kieku. Meta tħalli din id-dinja kif ħatħalliha? Ħatħalliha post aħjar jew ħatħalliha kif sibta? Jew ħatħalliha għar. Aw min tiġa il-legacy tiegħu bye bye għax ħalliha għar. Imma jekk illum qed tisma' dak kliem mhux tort wisq għalik. Għandek ċans. U dan huwa l-kliem li kieku Clint jgħidlek. Hija waqti għażel lil Ġesu. Jiena nħobb, jiena għandi ċertu hobbies bħal xi minnkom, imma l-hobby ma ħajjagħmel xejn. Imma dak kollox jgħaddi. Allura dak li jiena nagħmel għal Kristu biss ħajqbal dejjem. Illum il-mulejta il-grazzja fil-ħinina kbira tiegħu li nemmen li ħajkun hemm eluf fil-ġenna minħabba ħajja ta' wieħed ta' dan il-ħmar. Biex jiena l-ħmara tal-mulejn ħobni. Kont ballerin. Sejjar għalon intriq għala bibi minn kulħadd. Sakemm il-mulej intervjela ħajti u biddilli r-rotta ta' ħajti biex insir xandar tal-Vanġelu biex inizalvaw. Għaliex bħalma jgħid l-Iskrittura fil-Ktib tal-Luqa kapitlu 9 x'jiswa għall-bniedem li akkwista id-dinja kollha biex imbagħad jitlef ruħu. X'ħajati għar-ruħu? X'ħajati għar-ruħu? U ħanejdkom ċaru tont.
biex mur il-ġenna la se tittamela inti dan. Qabel ma tmut, mhux jagħmilha ħadd ieħor għalik wara li tmut. L-aktar mod ċar Lud 9:27 huwa appuntat għal bniedem li kif imut immedjatament jisir il-ġudizzju. Fil-ktib ta' Luqa kapitlu 15 tiftakruha fl-istorja tal-Ani u Lazru. It-tnejn mietu. Fej marru? Ma marrux imkien in between. Ħanitkellmu ċaru tont, ħanitkellmu fuq xejn l-Iskrittura u xejn Ġesu iktar u iktar. Ma marx imkien fin-nofs qed jistenna. Ma marx imkien biex ħadd qed itellaw minn hemm mid-dalb tiegħu. L-aktar mod ċar kliem Kristu Ġesu, jekk ma toġbokx mur argumenta miegħu. Wieħed mar dritt l-infern u wieħed mar immedjatament il-ġenna. Kliem Kristu Ġesu. U meta Ġesu kien fuq is-salib, dak il-ħallil tajjeb li jiena ngħidlu kien professional għax fl-aħħar minuta anke l-ġenna seraq. Ġesu x'qallu? Minuta ftit hija. Inti issa ġejt? Mhux hekk nagħmlu. L-ewwel tittamel ara daqshekk u daqshekk żmien, ma qallux hekk Ġesu mhux. Meta għarfu bħala l-mulej u Alla tiegħi. Qallu illum stess inti tkun fil-ġenna miegħi. Halleluja! Glorja lilek mulej. Kulħadd ibaxxi rasu. Kulħadd ibaxxi rasu. Xi darba inti u jiena ħanintaqgħu ma' dawk li huma eżis tiegħek u tiegħi. Speċjalment li dawk li huma għamlu l-għażla qabel ma telqu. Tgħidli jiena m'iniex lest li nagħżel, għażilt. Għażilt. Kull deċiżjoni hija għażla. Kien hemm wieħed fl-istess storja Luqa 15. U qal issa ħangawdi. Qallu jablaħ. Il-mulek qallu jablaħ. Qallu ma tafx li lejla stess ħadd tiġi rikjesta minnek ruħek. Lejla fil-ħinina kbira tiegħu il-mulej jagħti ċans lilek u l-dan in-nazzjon li bosta ħajaraw dal-messaġġ għax iħobbu l-klient. Jew anke forsi għax kienu jobbaduh. Dik hija problema serja għalik għax jekk tobgħod il-ħuk żgur ma tarax l-Alla. Tista' tobgħod il-ħażen mingħajr ma tobgħod il-bniedem. U llum kun onest. Forsi li tgħidli għaxini jiena inti li ma toġobnix, qalbi, tħabbix rasek inti mhux li tittoġob. Inti mhux mejt tagħmel kontijiet. Issa noġbok u ma ġbokx, jiena noġobni. Il-mara noġobha u dik li tal-importanti. U l-iktar noġob il-Alla. Dak li tal-importanti. Jiġifieri għax minn għaxina dak ma jogħġobnix. Inti għażiż ħabib qalbi tiegħi. Inti mhux jiena rid noġbok. Inti tisma' kliem Kristu. U jekk Alla llum qed jinqeda b'din il-ħmara biex ikellem lilek. Tħallix il-ħanqa tagħha tkun għal xejn għalik, mhux għal xejn għax ħafna ħajżimgħu. U għalejlek jiena baddak dak il-ħmar għaliex ma żmajtx. Għax ma kienx jogħġobni, għax kien jgħajja tewerżaq u għax kif kien jilbes. Ja ħasra. Ejja nimmaturaw. Ejja nimmaturaw. Allura llum ħankunu onesti u sinċieri. Inti jekk illum tmut illum Alla rasqat li m'għandniex garanzija. Taħseb li kien jaf Clint jumejlu. Qabli forsi orih il-mulej ma nafx. Jista' jkun għax ħafna drabi Alla jagħmilha di. Imma illum qiegħed fl-eternità. What a bombastic humbling thought. Qiegħed fl-eternità. Inti, meta Alla jsejjaħlek, meta jkollok il-Ġesu Kristu jkollok il-kopertura u l-protezzjoni ta' Ġesu. Ħaġa ngħidilkom b'umiltà u b'imħabba, tiġħadx il-Ġesu. Tisħad tiġħad lili u ma titlef xejn. Tiġħad il-Ġesu Kristu jkun aħjar għalik li qatt ma twelid. Allura,
Kapaċi nkun l-umum li biżejjed? L-umiltà li tant tattiraħ l-Alla, l-umiltà tattiraħ u bħal ma tqalla u l-gburija u l-pride. Kapaċi ngħidlu mulej, numilja ruħek qudiemek illum. Numilja ruħi. Għandi bżonnok f'ħajja tiegħek. Jien għadnibt kontra tiegħek, ħfilli mulej. Salvani. Kapaċi tagħmilha din inti. Jekk inti din kapaċi tagħmilha, baxxi rasek. Ħanejdu talba flimkien sewa għal dawk kollha preżenti u għal dawk kollha tisegwu fuq Facebook u YouTube. Jekk inti llejla toħodix for granted din. Ma tafx jekk ikollok x'ċans ieħor. Alla jħobbok u dak żgur. U jħobbok mhux għax inti tajjeb, jħobbok għax huwa tajjeb. U jixtieqek li inti ssalva u tkun miegħu fl-eternità u tibda tgawdi l-ħajja ta' dejjem minn issa miegħu. Kull ma tittamel jadi, kapaċina u inti nċekklu lil nfusna bħal tfajjel. Ġesu jgħidilna biex tidħlu fis-salna ta' smewiti terġa' ssiru bħal tfal. Umli. Jiddependi fuqek, ġifieri mulej, għax it-tfal jiddependu fuq l-adult. U kapaċi tgħidlu mulej, ejja f'ħajti mulej. Salvani. La tħallenix. Inkanta d-diska ta' Frank Sinatra, I did it my way. Użani. U dik il-qawwa u boldness u kuraġġ li tajt il-Clint għatieħ ukollili biex b'imħabba minar ma nawweġ il-verità nitkellem il-kelma tiegħek u nixed għalik biex bosta jsalvaw biex is-sewwa tiġi mix-xandra u għal dawk li huma denji għalija jirċivuha. Jekk inti l-lejla tixtieq minn qalbek, mhux għax biss qed ngħidlek jiena, ħadd ma ħajsforzak, bejnek u bejn il-mulej. L-lejla tixtieq tgħid il-Ġesu jisir is-Sid u s-Salvatur ta' ħajtek u jsalvalek ruħek. U tkun imwieled mill-ġdid verament kif jgħid Ġesu lil Nikodemu fi Ġwanni 3. Jekk bniedem ma jitwilidx ġdid, ma jistax jara s-saltna tal-Alla. Ma jistax jidħol fis-saltna ta' smewnet. Din hija serja. U jekk inti dan l-as li tagħmlu, Ġesu ma jirrikjedix ħafna. Numilja ruħi, numilja qalbi u ngħidlek mulej salvani. Kulħadd iddejdi talba warajja minn qalbek ejda minn taħt fommok, minn taħt il-sienek u għajda minn qalbek. Minn titamela għal ħadd għalik qed tagħmilha. Ejdi talba warajja minn qalbek jgħidlu Missier Qaddis. Grazzi ta' dan il-kliem mulej. Nirringrazzjak fuq kollox ta' ibnek Ġesu Kristu li mittalija fuq is-salib. Ġesu jiena minix denju, jiena midneb mulej, jiena dnibt kontra tiegħek fil-emil, fil-kliem. Imma inti ġejt għal-midinbin mulej u jiena wieħed minnhom. Ġesu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Aħfir li d-dunubieti, aħsilni bid-dem qaddis tiegħek Ġesu. U ejja f'qalbi. Poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Mexxini int mulej fit-triq tas-sewwa. Mulej għallimni nħobb dak li tħobb int. U għallimni nobgħod dak li tobgħod int. Mulej għallimni nimxi fil-biża tal-Alla, fis-sewwa. Għax naf li xi darba rid niġi quddiemek mulej. Mulej bis-saħħa tiegħi ma nistax insalva, ma bis-saħħa tiegħek biss bil-grazzja u bil-ħinina tiegħek li inti turi lejja u li inti urejt lej id-dinja. Salvani Ġesu. Aħsilni issa stess bid-dem prezzjuż tiegħek. Imlini bl-Ispiritu Santu. U imlini bil-paċi tiegħek mulej. Ġesu, il-jiem jew snin li baqali fuq din l-art għallimni biex nutilizzom
għal-glorja tijak. Aħfir li fejn jina dnib kontra tijak. U l-lum minn qalbi u kol. Bil-grazzja tijak u s-saxħa tijak li taħdem fija, nishtiq naħfir lil-min weġġani. Lil-min għammil id-denni, naħfir l-ommulej. Bħalma inti fuq s-salib, tlabt għal dawk li salbuk biex il-mulej, il-missir jaħfir l-om għax ma jafux xinu ma jamlu. U kol naħfir il-dawk li jiprofa jwaġġawni jamlu l-denni għax ma jafux xinu ma jamlu. Aħfir l-om u uri ħnina maħħom bħalma inti turi ħnina miħaj. Ġessu Kristu. Ġessu ta' Nazaret. Ġessu l-liben tal-alħaj. Mill-lum niddikjara minn fommi u nemmen b'qalbi kollha li inti s-sit il-mulej u s-salvatur tijaj. Dilek mulej kull glorja minn issa għal dejjem ta' dejjem. Amen. Dik jgħidura talba ta' salvazzjoni fl-Iskrittura. Hija bbażata fuq Romani kapitlu 10, vers 8-13, fuq Efesin kapitlu 2, vers 8 u 9, u fuq Ġwanni 3, vers 17. Għax Alla hekk ħabb id-dinja li tgħalli l-Ibnu l-waħdini Ġesu Kristu biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja dejjem. Għax Alla ma baċ l-Ibnu fid-dinja biex jikkundanna lid-dinja, ma biex permess tiegħu id-dinja is-salva. Amen. Ejna tu ċabċipa kbira lil-mulej. Halleluja. Gloria lilek Missi Qadis. Kulħadd iqum bil-wifqa. Ejna nqumu bil-wifqa. Wara din il-kelma li qsamt magħkom, nixtieq nitlob għalikom kollha. U għal dawk li tisegwu, dawk li huma fil-politika, dawk li inkom għandkom vuċi fuq is-social media. Nixtieqkom taqbdu jitfid, kulħadd jaqbad jitfid. Kulħadd jaqbad jitfid. U wejn itolbu għal pajjiżna. Itolbu flimkien miegħi għal pajjiżna. U għal poplu tal-Alla. Kulħadd jaqbel miegħi. Kulħadd jaqbel miegħi. Ħanidilkom fuq li ma bażi ħanitolbu. Number 1, l-ewwel Timotju 2, Pawlu, littra ta' Pawlu, jgħidilna itolbu għal mexxejja tagħkom, għal gbarat, għal rejiet, għal ministri, għal presidenti, prim ministri. Itolbu għalihom biex ikunu jafu kif għandhom imexxu lil pajjiżhom fis-sewwa, fil-ġustizzja, fil-verità, biex aħna l-koll ikonna ħajja tranquilla. Għaliex bekk Alla jiġi glorifikat u bekk ukoll bosta jkunu jistgħu jiġu salvi. Mbagħad Mattew kapitlu 18 Ġesu jgħidha l-kliem, vers 18. Ngħidilkom li kull ma tippermettu fuq l-art, torbtu, hawnhekk ma tfisser tippermettu, ikun marbut jew permess fis-sema. Kull ma tħollu fuq l-art jew ma tippermettux fuq l-art, ikun maħlul fis-sema, ma jkunx permess. Għalhekk ngħidilkom il-koll li jekk tnejn minnkom fuq l-art, aħna qegħdin fuq l-art, jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, missier li hu fis-smawiet jagħtilhom. Għax fejn hemm tnejn jew tlieta miġbura f'ismi, jien hemm inkun fosthom. Temmina dil-kelma? Mela Ġesu qiegħed hawn. Ġesu qiegħed hawn. Din hija l-laqgħa qaddisa. Dik hija l-qudies il-ġemgħa l-laqgħa qaddisa. Kulħadd jgħid it-talba warajja, Missi Qadis. Illum bħala Malti, jew bħala wieħed li jiena ngħix f'Malta. Nitolbok għal pajjiż ta' Malta għawdex. Numiljaw ruħna mulej bħala poplu Malti u poplu ngħixu f'din l-art. Missier Qadis, illum niġu qudiemek bħala poplu Malti
نملياو روحنا مولاي نطلبك أبا مسير افتكر في الدم قديس تا ابنك جيسو كريستو لجي مشرت على الفدوة تاع البنادمين كلها السالفاتسيوني تاع النازيونيات سالفا للمالتا واودش سالفا البوبلو تاع مالتا واودش مستر قديس ابعت القوة والشتاء تاع الاسبيرتو سانتو فوق دان البايس مولاي احنا بلا بوبلو تاعك نملياو روحنا ونطلبوك تغفرنا فين احنا زباليانا قدامك في الكلام في الاميل فين كونتريبوشينا التفريق من فلوك التصحيح اغفر لنا مولاي قديس اغفر لنا بحالا بوبلو فين احنا وجاينيك وفندينيك ووجايني لك قلبك وما برتساينيش اللي مخبة كبيرة اللي انت وريت لين دان البوبلو مولاي اعطينا الصحة عملنا بوبلو واحد تحت لسم واحد تاع يسوع كريستو عملنا بوبلو واحد بوبلو موت مستر قديس بالقوة تاع الاسبيرتو سانتو بالقوة تاع الكلمة ديك وبالقوة تاع الفيريتا مولاي مولاي علمنا نحب داك اللي تحب انت علمنا نعبد داك اللي تعبد انت مولاي قديس نحكي كل فورمة تاع عرق من فوق بايزنا الجودك مولاي ده كل اللي هو انجوست عريق مخموش الجودك هندو على قديس ولا تلزرشتي وسالفا البوبلو دا مالتا واودش مولاي ارمى البوبلو ديك بالارمادورة تالا ارمانا بالكلمة ديك بالقوة الاسبيرتو سانتو بالما انتي ارمايت الكنيسة ديك فلتت الابوستل في بنتكوستة ارمى البوبلو ديك بالقوة الاسبيرتو سانتو مولاي واتينا الكوراج بجعنا نيدو سوا نفعوا سوا ويكنس بالياو نندمو ملاير يك هي يا نرفعو يك كوختي تيرو جامبتا نينا مولاي عمل المالتا البوبلو ديك عمل المالتا البايس اللي انت حبيت مولاي دي سوزا المالتا بحالا ديباشن السوار بحالا السوار ديك من فين دان العوم سبيريتوالي يجي مولاي فوق مالتا واودش البايز تاع الميديترانيو مال اوروبا مولاي مالتا عندها دستين بروفيتيكو اللوم نطلبوك بحالا مالتينو اوتشين عمل لدان الدستين بروفيتيكو يساح ويصير بالقوة تاع الاسم تاع يسوع بالقوة تاع الاسبيرتو سانتو والجلوريا ديك مسير هللويا امين